Sidien ta' diversi djar u artijiet fin-nadur intesew għal kollox minn Robert Abela u l-gvern tiegħu. U dan minkejja li sena ilu kienu mweda minn Abela stess illi kellu jsibilhom soluzzjoni għat tħassib tagħhom. L-artijiet ta' dawn il-familji Awċin spiċċaw irreġistrat minn fondazzjoni privata u għalhekk dawn jinsabu nkwetati peress li djarhom jinsabu mibnijin fuqhom fi proċess li mill-ewwel qajjem dubji jekk sarx sew. Fuq din il-kwistjoni NetLife tkellem mas-sindku tan-Nadur Edward Said. Għaddit sena Robert, u ma sar xejn, irċivejna komunikazzjoni waħda, mhux aħna bħala kunsill, iżda bħala reġjun, fejn qalulna li qed jitolbu l-kjarifiki, li qed jieħdu l-pariri legali u li għaddejja investigazzjoni. Il-Prim Ministru wkoll ma raħabbat il-bibien sena ilu, wiegħed li ħajjin u ħajsib soluzzjoni, però l-familji llum sena wara għadhom f'baħar tankwiet. Hemm ħafna stress, Robert, u hemm min ukoll qed ibati l-konsegwenzi apparti l-ispejjeż. Bħala kunsill lokali huma qed jitolbu illi ssir investigazzjoni serja dwar il-proċess li bih saret din ir-reġistrazzjoni. Aħna nemmnu li kien hemm li jista' jkun hemm xi nuqqasijiet u dawn iridu joħorġu, barra minn hekk nemmnu li issa huwa żmien li jsir revoka jew inkella kanċellazzjoni tar-reġistrazzjonijiet ta' dawn l-artijiet. Dwar din is-sitwazzjoni tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt attività fir-Rabat Għawdex il-ħadd li għadda u għali użar lil ħafna minn dawn ir-residenti u sema' it-tħassib tagħhom. Bernard Grech qal li minkejja l-weda li Robert Abela għamlilhom sena ilu ma sar xejn u l-inkwieta dawn il-familji żdied u mhux naqas. Jiena żort il-diversi residenti ġewwa n-Nadur. Jinsabu imħasba, inkwetati. Imma llum mhux imħasba u nkwetati biss. Jinsabu wkoll frustrati, jinsabu irrabjati għaliex Robert Abela sena ilu mar jiġri ġewwa n-Nadur biex jgħidilhom illi huwa se jagħmel xi ħaġa malli sar magħruf illi fondazzjoni privata irreġistrat l-art fejn hemm id-djar residenzjali tagħhom u llum sena wara evidentement baqa' ma għamel xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll li jekk Abela jibqa' ma jsib soluzzjoni se jkun il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern illi jinvestiga bis-serjetà. Dan nagħmluh, iva, nagħmluh wara investigazzjoni għaliex aħna nagħmlu l-affarijiet kif suppost aħna nagħmlu l-affarijiet bis-serjetà. Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jirtira r-reġistrazzjoni u jekk hemm bżonn jippreżenta emenda fil-liġi.